Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-12 jismu Ġuda l-Iskarjota marrant il-qasisin il-kbar u qalilhom: xi tridu tatuni u jien nagħtikom il-Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom il-Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi d-dixxipli resqu lejn Ġesu qalulu: fejn tridna inħejjulek l-ikla tal-għid? U qalilhom: morru l-belt tant it-tali u għidulu: għallek li Mgħallem, is-sija tiegħi waslet, jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt li kell qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih: jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: dak li mit idu u jbill il-ħobs fi plat wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permess tiegħu bin il-bniedem ikun mogħti f'idej l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qallu: jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Tletin biċċa tal-fidda kien il-prezz illi il-qassisin il-kbar taw biex jistgħu jagħtu lil Ġesu, jieħdu lil Ġesu minn Ġuda. 30 biċċa tal-fidda kien il-prezz illi fl-Antik Testament kien bih stmat skjaf. Daqshekk stmaw lil Ġesu il-qassisin il-kbar. Laqas kien il-prezz, ġifieri kien inqas mill-prezz tal-fwieħa li Marija kienet użat biex dilket riġlejn Ġesu, u dikinhar Ġuda l-Iskarjota kien il-menta u qal: kieku dan imbieħ il-flus setgħu ingħataw lill-foqra. Dawk it-300 dinar kien jiswew biċċ iktar mit-30 biċċa tal-fidda. Ifakrek dan dak li kien qal Ġesu: ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus f'ħin wieħed. Imma it-tradiment ta' Ġuda jidher fil-kruwa tiegħu propju meta Ġesu jitkellem fuqu waqt l-ikla tal-għid. Għax din l-ikla l-iskop kien anki li jgħaqqad flimkien l-12 u hemmhekk ikellimhom fuq l-imħabba ta' xulxin, fuq l-għaqda, fuq li jkunu l-kol ħaġa waħda. U fl-istess waqt jgħid li hemm xi ħadd minnhom li se jitradih. Mhux biss, imma meta Ġesu jgħid għax isaqsuh it-12 wieħed jibdew jgħidulu: jaqgħu jien, jgħidilhom dak li se jbill il-ħobs fil-platt miegħi. Dak kien sinjal ta' imħabba, kien sinjal ta' ħbiberija intima li tagħmel hekk. Proprju f'dak il-waqt Ġesu jitkellem fuq it-tradiment biex juri
kemm it-tradiment ta' Ġuda kienet xi ħaġa kera, xi ħaġa verament ħażina illi tara fil-kruwa tagħha meta tara propju hawnhekk waqt l-ikla tal-Għid. Imma l-ħasra hi li meta Ġuda wara li tradixxa lil Ġesu intabaħ bl-iżball u jgħid l-Evanġelu ta' San Mattew li qal mar jgħid il-qassisin il-kbar ittradejt demm bl-ħtija u dawk it-30 biċċa waddabhom fis-santwarju, imma mbagħad maret hemm ħajtu. Qata' qalbu mill-ħniena ta' Alla. Seta' talab maħfra lil Ġesu bħalma għamel Pietru meta ċaħdu 3 darbiet, imma qata' qalbu mill-ħniena ta' Alla. Tant ma kienx fehem l-iktar ħaġa importanti f'Ġesu li jġi biex iwassal l-imħabba, il-ħniena u l-maħfra ta' Alla illi qata' qalbu. Ġuda jallimna ħafna. Mhuwiex hemm bħala karattru biex aħna niġġudikaw lilu, dika il-ġudizzju dejjem f'idejn Alla, mhux aħna. Imma jallimna li aħna kull dnub li jifridna minn Alla huwa tradiment. Maħniex nażlu lil Alla minflok nażlu xi ħadd jew xi affarijiet oħra minfloku. Ma jallimna wkoll kemm importanti li aħna narfu id-dnubiet tagħna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Li aħna qatt ma naqtaw qalbna mill-ħniena ta' Alla. Għamilt x'għamilt, Alla dejjem qed jistennik lura biex iwassallek l-imħabba, il-ħniena u l-maħfra tiegħu. U aħna li kultant naqtaw qalbna, u aħna li kultant ma naħfrux lil nfusna, imma Alla jaħfrilna u dejjem jistennina. U din l-istorja traġika ta' Ġuda tallimna kemm importanti li aħna nkunu konvinti li Alla jaħfrilna, li Alla iwasslinna l-imħabba u ħniena tiegħu u li aħna rridu niftħu qalbna liha. Nitolbu l-mulej, speċjalment f'dawn il-ġranet meta għadha nibdew dan it-tridu, dawn il-3 ijiem imqazza fil-ġimgħa mqazza, nitolbu l-mulej biex aħna narfu dak li jfisser il-misteru tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Li Ġesu għadda minn dan kollu biex lilna jsalvana mid-dnub tagħna u jwasslilna l-imħabba, il-maħfra u l-ħniena tiegħu.